Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Aktar minn nofs il-ħaddiema kollha fis-servizz pubbliku, jiġifieri 55% huma kollha nisa, hekk kif ġiet irreġistrata l-ogħla rata ta' nisa li jaħdmu f'dan is-settur. Ħabbar dan is-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana waqt konferenza organizzata mis-settur pubbliku fil-jum iddedikat għan-nisa. Fost l-oħrajn saru numru ta' diskussjonijiet bejn il-ħaddiema fis-servizz pubbliku li ma' diskussjonijiet kienu marbuta mal-ħajja tan-nisa minn l-aspetti tal-ekonomija u tal-inklużjoni. Ġinnutat li f'dawn l-aħħar 10 snin ir-rata tan-nisa fis-servizz pubbliku żdiedet b'5% li jfisser li ġew mħajra aktar nisa sabiex jażlu karriera fis-servizz pubbliku. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni stqar li huwa dmir tas-servizz pubbliku li bħala l-akbar post tax-xogħol f'pajjiżna jkun mudell għal min ħaddem u stqar li dawn iċ-ċifri jiġdu biċ-ċar il-ħidma li saret f'dan ir-rigward. Dik il-persentaġġ dejjem żdiedet matul dawn l-aħħar 10 snin, dak ifisser illi r-riformi li jagħmel is-servizz pubbliku, il-miżuri li dejjem żamm u attrakti iżjed in-nisa lejh. Huwa saħaq li l-prinċipju tal-ekwità se jinżamm fiċ-ċentru tal-operat fis-servizz pubbliku sabiex dan il-prinċipju jitħaddem u jinħass kull ġurnata matul is-sena kollha. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni temm jgħid li l-istess riformi u miżuri li ttieħdu sabiex jinkisbu dawn ir-riżultati se jkomplu jissaħħu maż-żmien. Ħafna minnhom huma well-being bħal remote working, bħal reduced hours, affarijiet li l-ġranet li ġejjin ukoll aħna ħanatu iżjed refinement fuqhom.